News jista jizvela li d-deputat nazzjonalista Għamel Aquilina kien wieħed mill-10 deputati nazzjonalisti li matul il-laqgħa tal-grupp parlamentari Għamel Pressjoni biex Adrian Delia jirriżenja. Is-sorsi tagħna fil-laqgħa tal-grupp parlamentari nazzjonalista qalulna li Aquilina kien wieħed mid-deputati tal-fazzjoni tal-ex-kap li għamel pressjoni biex Delia jirriżenja minn kap. Matul il-laqgħa Aquilina fakkar li l-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Delia tilef żewġ elezzjonijiet b'maġġoranza kbira u tilef il-maġġoranza f'lokalitajiet kbar bħas-Siġġiewi, il-Belt u l-Mosta. Mal-intemmet il-laqgħa u Adrian Delia tilaq mid-dar ċentrali, Għamel Aquilina ħareġ u qal lill-ġurnalisti li għandu stqarrija x'jagħmel dwar Pierre Portelli. Iżda Għamel Aquilina tkellem ukoll dwar Adrian Delia. Qal li riżultat li kiseb il-Partit Nazzjonalista jitkellem waħdu, riżultat ta' żewġ telfiet elettorali kbar u wieħed għandu jassumi r-responsabbiltà għal dan ir-riżultat. Ir-riżultat elettorali jitkellem waħdu, ma naħsibx għandi għalfejn noqgħod ninterpreta, hemm riżultat elettorali, wieħed jassumi r-responsabbiltà. Għamel Aquilina nnifsu kkonferma li matul il-laqgħa rrid lil Adrian Delia jirriżenja għax ma rridx jgħid jekk appoġġjax lil Adrian Delia. Jew kontra, naqbel jew ma naqbilx miegħu, jiena l-ftehim li għandi miegħu r-responsabilità tiegħi li ngħidu kif naħsibha jiena. Aquilina jgħid li jrid ikollu l-appoġġ tal-elettorat u mhux tiegħu. Ngħidu kif naħsibha jiena. Appoġġjajtu f'din il-laqgħa. M'għandix għalfejn nżid iktar. Igawdi l-fiduċja tiegħek? Il-fiduċja mhux tiegħi tigawdi tal-elettorat Malti li tigawdi. Inti membru parlamentari fil-grupp. Iktar milli tiegħi jitigawdi l-fiduċja tal-poplu Malti u għawċi. Aquilina kien skomdu jgħid b'mod ċar jekk Adrian Delia għandu xi jirriżenja wara t-telf elettorali. Qal li Adrian Delia ħadd deċiżjoni li jibqa' għalkemm Aquilina u d-deputati ta' Busuttil mhux kontenti biha. Pierre Portelli reżenja x'kien parti mill-istrateġija. Adrian Delia mexxa l-Partit Nazzjonalista għal dawn l-elezzjonijiet li waslu għal. Deċiżjoni li tieħu Adrian Delia jidher li ħada daqshekk. Grazzi. Għandu l-fiduċja tiegħek. Grazzi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.